nisma u kol il-kelliet izdan fil-wa li fil-ewa għoda nisma jina għed iskrifiet il-ċrajja li għeddi nċelebra f'din il-poezija ta' użar rifa. Il-poeta jgħanse li jiddiskrivi il-bidiet bħala ħolma li fl-aħħar saret realtà. U hekk kif seħħet daret madwar id-dinja kollha. Il-poezija il-bidiet ta' użar rifa se tibqara għalina minn ċans nkader sejħa. Thank you.